Insellmilkom, is-sensiela dwar personaġġi għawċin għaddejja ġmiela u jidher li l-ħsieb wara din is-sensiela li konna personaġġi għawċin, speċifikament għawċin, biex noħorġu elementi differenti li għażlu lill-għawċi mill-Malti qed taħdem. Għax in-nies qed ikollhom relazzjoni interessanti u inkoraġġanti għas-sensiela. Illum se nagħmlu eċċezzjoni għaliex ġeneralment l-enti ilaqqa lil min isegwih ma' nies tat-triq f'sens tajjeb tal-kelma ovvjament. Nies li mhumiex daqstant magħrufa u li l-medja ma tantx ragħthom bajnejn il-lenti tagħha. Illum se niltaqgħu ma' l-isqof ta' Għawdex. Don Mario għalli biex nsejħalu. Mario, grazzi immensament tal-sibt ħin biex tkun magħna ħalli nitkellmu ftit fuqek. Il-fuqek għaliex jista' jkun l-identità pubblika tiegħek hija magħrufa sew. Imma dik l-identità ta' warajja x'aktar huwa s-suġġett ta' dal-programm. Però jekk tippermettili naħseb jien naqa' fil-kategorija wkoll jew nixtieq naqa' fil-kategorija tan-nies tat-triq li semmejt. Għaliex apparti n-natural tiegħi li inħobb inkun man-nies. Imma ma nistax nimmaġina saċerdot jew isqof li mhux tat-triq. Ġifieri aħna maħniex imsejħin biex ngħixu dak li kienu jsejħulhom palazzi. Jiena tistona f'widnejja meta jgħidu li fejn niġu naraw palazz. Fil-fatt inti mwieled minn familja fqira? Le, mhux fqira naħseb jien tal-klassi tan-nofs naħseb. Missieri ġej minn familja li kellu minn negozju, imma kien ta' missieru. Tajjeb, missieri kien pulizija, mbagħad jiġifieri lilna kważi rabbina bil-pensjoni, għax taf il-pulizija għandhom dak il-breket ta' 25 sena u allura daħal żejr u ħareġ kmieni. Kien pulizija Għawdex? Kien pulizija, għax dak jagħmlu biċċa Malta u biċċa Għawdex, għażgur kien pulizija Għawdex. Imma jien niftakru wkoll jaħdem ta' Mastru Daxxa, ġifieri. U kemm ilu weldek? Jien naħseb ommi welditni naturalment u kien magħha. Jiġifieri jien illum għandi 62, anzi 63 għaliex tal-57. Jiġifieri il-bambini rejt ftit ġimgħat oħra għaliex fl-20 ta' frar naqleb il-numru. Sewwa. Isma', Don Mario, jien minix nitkellem mal-isqof ta' Għawdex u xejn? Teknikament le, għaliex minn meta il-Papa Franġisku sejjaħ li biex fdali issa ministeru ieħor ribtija u fruma, għalli inti ma tibqax, jekk tgħidliva ma tibqax isqof ta' Għawdex. Però sakemm jiġi nominat l-isqof ta' warajja, jiena bħalissa responsabbli u allura teknikament jissejjaħ amministratur apostoliku. Però once li wieħed jirċievi l-ordinazzjoni ta' isqof jibqa' isqof għal dejjem insomma. Kif ħadu għal-Għawġin dal-aħbar? Jiena kont surprised. Fis-sens li ma stennejtx dik ir-reazzjoni li rajt. Reazzjoni pożittiva fis-sens li ħassew li jien issa ħaninfatam minn magħhom b'ċertu dispjaċir. Imma naturalment ukoll b'ċertu ferħ għaliex il-fatt li jien hekk ngħid jien ma nafx kif ġara biex il-Papa ftakar f'din it-tikka ta' gżira u sejjaħ wieħed minn ulieda, jiġifieri mis-saċerdoti tagħha għal dan l-uffiċċju li bħala segretarju ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet, jiġifieri huwa dikasteru
li għandu futur, insomma. Iva, allura anke n-nies tagħna apprezzaw għadin u għandhom dawn il-mixed feelings, insomma. Insomma, jiġifieri inti qed tgħid li inti individwalment, personalment, l-Fatma ma tqisix bħala xi ħaġa li se tweġġeħ u lill-lawċin li ħobbuk ħafna. Naħseb anki jien għandi dawn il-mixed feelings, mela le. Ġifieri jiena dak meta nsiru tsifijiet jagħmlu kors. Ista' fin dan isejħulek biex tkun isqof mingħajr ebda training ta' xejn. Però Ruma jagħmlu kors għal dak li jgħidulhom baby bishops li jkunu ġew nominati matul is-sena. U jien niftakar dik 14 sena ilu kellna jidilli xi isqof jew kardinal Amerikan kien. Għalilna issa minn hawn il-qudiem intom missirijiet. Jien minn inti missier issejr tfaqqa sebek biss il-missier. U staqsejdet l-ma how come li kif ħan sejri għalli by time, father, by time. Issa xejn qed nikkonkludi dan il-ministeru, jiġifieri inħossni iva li qed ninqata' minni jew parti minni. Għaliex kif kien qalli dakinhar ma' żmien timmatura qalb paterna, tajjeb. U ma nistax ngħid qisu qatt ma kien dawn l-14 sena b'appoġġ għall-komunità Kattolika f'Għawdex. Is-sinti Dumario se tħalli warajk għal Għawdex legat li jinkludi il-fama li inti kont bniedem u se tibqa' żgur li ta' zaqqek fommok, tgħid dak li għandek tgħid b'mod erudit, ma' mod li retorikament dejjem ikun effettiv. Dan se jkun il-legat tiegħek li inti ferħan bih? Jekk kienu hekk, jiġifieri jien napprezzah, jiġifieri m'għandejx regrets illi naturalment fih ukoll l-aspett negattiv tiegħu. Għax xi darba jekk inti l-kelma ma tiżinix qabel u ma tarbilix qabel jista' jkun illi mhux ħanejt ma tkunx tgħid is-sewwa. Fil-dika bidi fuq il-kuxjenza ngħid illi kull meta ftaħt fommi ippruvajt inkun sinċier miegħi nnifsi u mal-verità. Però xi darba tista' dak li tgħid forsi ma jkunx il-waqt tiegħu. U allura ta' fejn. Għawdex kulħadd jaf, kulħadd jinnota u kulħadd japprezza nittama li għaddej minn rinaxximent ekonomiku b'saħħtu. Inti tal-fema li dan qed jaħdem kontra l-valuri kattoliċi tal-komunità? Ejja ma ngħidx kontra jew favur. Huwa fenomenu, kif qed inti huwa fenomenu pożittiv, tajjeb. Aħna rridu nitalmu ngħixu f'din iċ-ċirkostanza. Jiġifieri mhux ħanejt li ma daka kien messaġġi imwaqqaf jew le dik hija barka, tajjeb. Imma naturalment sta għall-individu għall-bniedem individwali u kollettiv kif jirrelata ma' dawn is-sitwazzjonijiet il-ġodda. Il-ġejt huwa barka nerġa' ngħid, imma imbagħad aħna jrid ikolna ir-responsabilità u ġveru x'importanza nagħtu dal-iżvilupp ekonomiku. Huwa fattur importanti ħafna, però mhuwiex l-iktar importanti. Huwa mezz meħtieġ għal ħajja tal-bniedem, imma mhux finalità fih innifsu. Naturalment trid iż-żmien ukoll biex il-bniedem qisu come to terms ma' dawn ir-realtajiet. Għandek pożizzjoni dwar ir-reġjonalità ta' Għawdex, il-fatt li Għawdex għandu jitqies bħala distinti politikament minn Malta. Jien dejjem ngħid li Għawdex għandu l-karatteristiċi tiegħu imma huwa parti minn nazzjon
tagħna minn nazzjon Malti. Dejn naħseb hija verità li jridu jkunu konxi minnha mhux biss il-ġens Awċej. Infatti jien nipprova kull fejn speċjalment maż-żgħar ngħinhom ħalli iħobbu din il-gżira li għandha l-istorja tagħha, li għandha l-karatteristiċi tagħha. Però jridu jkunu konvinti minnha dawk li hemm fiċ-ċentru. Għaliex ċentru minnu? Iċ-ċentru tan-nazzjon, jiġifieri l-amministrazzjoni pratikament. Għaliex għalkemm aħna gżira u għandha l-reġjonalità tagħha, però kif qed ngħid aħna parti mill-pajjiż. U jien ma nixtieqx illi nkunu l-addenda fuq l-aġenda nazzjonali li aħna nkunu parti integrali mid-diskors kollu li jsir fil-pajjiż. Dak li huwa ta' ġejt għal din il-gżira jien narah ta' ġejt ukoll għal pajjiżna kollu kemm hu. Allura id-diskors irid ikun bilanċjat. Fader Mario, jiena tajt miegħek jekk tiftakar darba. Il-Lussemburgu. Ma dinha kienet okkażjoni speċjali. Ġejt iżżur Lussemburgu inti. Kont naħdem hemm. U tajt l-impressjoni ċarisma li inti għandek għal qalbek id-diaspora Maltija. Veru, dak kien għadu fil-bidu tal-Ministeru tiegħi kien fi żmien l-Arċisqof Cremona. Dak iż-żmien konna iva bdejna naħsbu fil-komunità Maltija Awċija li kien hemm Brussels ukoll u l-Lussemburgu. Naħseb li dak ix-xogħol tkompla. Id-diaspora Maltija jew Awċija hija ferm iktar wiesa'. Infatti jiena ħassejtni fid-dmejr illi bħala isqof inżur lil din id-diaspora li hemm allura l-Awstralja, inti taf xi fisser l-Amerika pereżempju, il-Kanada, l-Ingilterra. Ukoll għalkemm hija f'numru iċken dawk li hemm fl-artijiet tal-missjoni, saċerdoti, reliġjużi u anke lajċi. Jien naħseb illi dawn huma enesiet għal pajjiżna u nkunu nonqsu bil-kbejr jekk ma nagħtux każhom, jekk ma nisimgħuhomx u jekk ma ngħinuhomx iżommu wkoll ir-rabtiet tagħhom. Għax l-eruq tagħhom għadhom hawnhekk, ma jistgħux jittrasferxu ruhom fiżikament f'pajjiżna, imma hemm modi kif ikun hemm rabta, komunjoni bejn hawnhekk u bejn ħudna fid-diaspora. U rrid ngħid, matul dal-14 sena jiena rajt fuq livell ċivili żviluppi f'direzzjoni tajba ħafna. U nawgura illi dawk il-kuntatti u dawk l-iżviluppi jitkattru. Iva, forsi li qed tajt mhux biss huwa importanti, imma irid jiġi attwat għaliex qed nitilfu fl-opinjoni tiegħi kuntatt mat-tieni u t-tielet ġenerazzjoni ta' dawn l-immigranti. U naħseb li hemmhekk hija l-isfida. Mario, x'tgħidli, interessanti tiġi minnek din, x'tgħidli dwar l-elementi essenzjali li jiddistingwu l-karattru Awċi minn dak Malti? Ara jien naħseb il-fatt li aħna gżira, in-natura tabbilitana b'ċertu doni u b'ċertu kwalitajiet to survive. Jien intik l-eżempju tal-istudenti tagħna illi mill-età tenera iridu jinqetew mill-familja tagħhom qed ngħid għal dawk li jmorru MCAST l-università u jistabbilixxu ruhom Malta.
Jiena mill-arfin li għandi jew billi l-istudenti għawċejn iġibu riżultati tajbin. B'mod ġenerali. Għaliex iħallsu prezz. Il-prezz li jridu jiexu weħidhom, il-prezz li jridu ifendu għar-rashom, jinqatgħu mill-familja tagħhom. Allura meta jaraw dan is-sagrifiċċju jafu li dak mhu żmien li tista' taħlih u jinvestu tajjeb. Issa dak biex intik eżempju wieħed. Ġifieri nemmen illi din il-gżira li għandha l-iżvantaġġi tagħha tajjeb, ġifieri jiena bħalissa qed immur u niġej minn Ruma, tajjeb, għax nipprova niġi l-ġimgħa biex inkun ftit preżenti hawnhekk. Iktar indum. Ix-xogħol ġdid tiegħek beda. Ix-xogħol beda. Ġifieri iktar indum biex niġej mill-airport Sawdex milli minn Fiumicino sa Malta. Biex inti tgħidli favur il-mina? Jiena qed ngħid li għandu jkun hemm komunikazzjoni aħjar. Issa il-mod tekniku kif jiena minix espertu, minix kompetenti. Imma li hemm bżonn illi din id-distanza tiqsar dik nara jaħtieġa. Irrid ngħid ukoll illi f'dan l-aħħar snin kien hemm ukoll avvanzi. Ġifieri illum qed ngħid għas-servizz tal-vapuri li għandna. Illum is-servizz tjieb ħafna u ħafna. Sew għalina li rridu marru naqsmu għan-naħa l-oħra u anke għal dawk li jiġu għaw jkunu jridu jirritornaw. Jiġifieri naħseb illi llum hemm soluzzjonijiet illi fil-waqt li itaffu dawn il-problemi jgħinu ħalli din il-gżira tibqa' tgawdi il-karatteristiċi tagħha. Issa, il-karatteristika ta' dal-poplu hija il-fidu u l-prattika ta' reliġjon. Għadhom huma l-Knisja l-Għawċin. Paragon ma' tibdejl li għaddej fil-kontinent Għawdex għada soċjetà reliġjuża u reliġjuża ħafna. Però qed ngħidlek paragon ma' dak li qed jiġri fuq in-naħa l-oħra. Meta aħna stess nosservaw x'għaddej fil-poplu Għawċej, nindunaw illi il-prattika reliġjuża qiegħda wkoll bil-mod tnejn. U hija naturali ġifieri. Illum l-ebda no man is an island u no island is an island, imma qed ngħixu f'din is-soċjetà globalizzata. Jien mhux tant il-kejl mhux il-prattika, jiġifieri jekk wieħed imhux għall-quddiesa għax hekk qed tifhem int għall-quddiesa jew le. Imma jekk wieħed għandux qalb umana. U jiena għalija il-Vanġelu u t-twemmin nisrani huwa għodda biex jgħin li l-bniedem ikun iktar bniedem. Issa, sakemm il-bniedem tal-lum qed isejb għajnuna ħalli ikun iktar bniedem, jiena għalija mhux ħa nippreokkupa ruħi. Nippreokkupa ruħi meta l-umanità tagħna tiftaqar. Naturalment, nemmen għatih illi Ġesu Kristu u l-Vanġelu huma proposti illi jgħinu biex tiġi elevata u mħarsa id-dinjità tal-bniedem. U għalhekk nikkommetti ruħi u għalhekk il-Knisja hija preżenti ħalli tagħti dan tipprova tagħti dan kontribut. Dum Mario, Malta, kif taf daqs jew iktar minni, hija sfidata mill-fenomenu tal-immigrazzjoni. L-immigrant, il-komunità Għawċija bħal donnu ma missiex daqstant. Jiena ndur Għawdex fil-ħajja ta' kuljum, ftit nara barranin li huma parti fil-proċess ta' integrazzjoni mal-komunità Għawċija. Dana minnu jew le? Ħanejlek, jiġifieri
fuq il-mainland, jiġifieri l-gżira ta' Malta, hemm preżenza iktar intensa. Però ma jfissirx li f'Għawdex m'hawnx ukoll dan il-fenomenu. Fuq il-ħaġa forsi jilli inkun fit-triq forsi permettili iktar minnek, ngħidlek li f'dan l-aħħar snin illum rajna preżenza ta' immigranti tikber kuljum. Aċċettati u le? Imma għaw preżenza m'għandniex ċentri ta' detenzjoni, ħanejdu kif ngħid tajjeb, imma għandna preżenza u jien ngħid għaw ukoll sfruttament ta' dawn il-bnedmin, ġifieri għax narhom dik l-istorja tal-Vanġelu, ġifieri ikunu hemmhekk jistennew għax-xogħol tad-disasija u ta' nofsinhar, issa l-kundizzjonijiet tagħhom ma nafx x'inhuma, u mhux jittiġu rispettati. Jekk tgħidli hix aċċettata jew le, jien hawn aċċettazzjoni u hawn ukoll min huwa xettiku, min huwa dubjuż. Ma mhux sal-livell ta' razziżmu? Ma nasax biex ngħid li huwa razziżmu, imma ħjiel ta' dan id-dnub għandna wkoll. Ġifieri, u jien nibża li hija kwistjoni ta' nuqqas ta' formazzjoni jew ta' preġudizzju tajjeb, xi darba wkoll l-eżempju li jagħtuna dawn ħutna tajjeb biex rridu ngħidu wkoll, u ġveru. Huwa fatt illi jiena kemm il-darba tkellimt fuqhom dawn, tajjeb, anke għaliex bħala Knisja aħna ma nistgħux nagħlqu għajnejna quddiem dan il-bniedem, għadni kif semmejtlek u li għalina l-Vanġelu huwa l-manja karta ta' l-umanità. Iva, jiġifieri jiena għamilt appell biex il-parroċċi kollha, tajjeb, jaraw jistgħux jaddottaw familja ta' immigranti. Dak iż-żmien illum il-President tagħna, jiġifieri Dr. George Vellan kien għadu Ministru tal-Esteri, u niftakar niddialoga miegħu kif ħannaraw jirnexxinix inġibu għax taf inti ħafna permessi. Ma ġietx konkretizzata, però għandna, kont sejt għandna 3 familji, per eżempju, 3 parroċċej illi qegħdin issostnu familji tal-immigranti. Mhux fil-parroċċa tagħhom, imma f'Għawdex, ġifieri, fimni kif. L-istess jiġifieri kont għamilt kummissjoni li tatni rapport kif nistgħu nintegraw, però ħanejdlek mhux diskors ħafif l-integrazzjoni u mhux biss min-naħa tal-receiving end, jiġifieri min-naħa tagħna nilqawhomx, imma jekk huma wkoll iridu jiġu integrati. Jiġifieri dan l-aħħar il-Kummissjoni tad-Djakonija organizzat kors fil-lingwa Ingliża għax imsiken da ħafna minnhom huma sprovvisti. Mar għal-bidu telqu 9, 7, imbagħad wieħed baqa' jmur. Jiġifieri biex nitkellmu forsi narhom ħafna diskors sabiħ, imma xi niġu għall-konkret ukoll id-diffikultajiet. Però ma naħsibx li għalkemm qed insemmihom dan mhux biex neqtaw qalbna, imma jfisser li hemm kamp fejn naħdmu. Issa Don Mario, inti fl-esodu ta' dil-pożizzjoni importanti tiegħek f'Għawdex, aħna nittamaw li dawn l-inizjattivi, din il-viżjoni ta' xi ħadd bħalek tkompli għaddejja u titkattar f'dawk li huma riżultati. Ħanejdlek titkompla għax mhix viżjoni personali tiegħi, hija viżjoni shared mal-kollaboraturi tiegħi insomma, jew shared ma' ħuti, sija saċerdoti u anke lajċi, mhix xi ħaġa ma tafx kif ta' Don Mario Bezdejn. U allura dika li tagħtini t-tama illi dan l-idejat u din il-viżjoni tkun ferm aħjar milli ħanħallija. Don Mario, l-ħin għaddilna, jiena fisem
Nis li għarawna, nawguralek minn qalbi. Futur sabiħ se tkun tokkupa pożizzjoni importanti ħafna u minn qalbi fissem kulħadd jiena nixtieq nsellimlek. U persważ li qalbek se tibqgħu u kull fejn tista' tgħin lil pajjiżek. Grazzi, jiena li nitlob minnek anke bħala ħbieb u mill-poplu Wawċi u minn dak li qegħdin segbuna illi naħdmu flimkien f'din il-kawża umana. Għaliex anke l-Ministeru l-ġdejt li jienek naraħ huwa Ministeru mal-isfijiet tad-dinja, tajjeb u nixtieq li nibqa' fit-triq magari ma niltaqax issa mal-kennies u mal-pulizija imma kategorija oħra, imma kategorija illi supposti kollhom influenza wkoll fit-toroq tad-dinja. Jalla dan il-ġejt. Grazzi. Auguri minn